Meta komplit il-kumpilazzjoni tad-Danis Jesper Christiansen, wieħed mit-tliet akkużati mixlija bil-qtil doppju tal-kompja Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski, intqal li nstabu l-marki ta' swaba ta' Christiansen fuq karozza ta' tip Volkswagen li allegatament kienet intużat biex it-tliet akkużati ħarbu minn fuq il-post wara s-serqa u l-qtil. Fix-xhieda xedt rappreżentant minn kumpanija li twassal in-nies li qal li Christiansen kien uża s-servizz tal-kumpanija wara s-serqa. Qal li kien Christiansen li ħallas għas-servizz. Vito Potenza u Antonio Saponara ta' 34 sena u 35 sena rispettivament tresqu l-qorti wara li s-sena l-oħra kienu ġew akkużati li impurtaw 55 kilogramma ta' kannabis ingħataw il-ħelsien mill-arrest. Dan fuq depożitu u garanzija personali ta' 20,000 euro. Intqal li ż-żewġ irġiel kienu arrestati wara li waslu b'dajsa f'Witilajn f'Novembru li għadda. Il-prosekuzzjoni qalet li l-iskwadra ta' kontra droga irċiviet informazzjoni fuq dajsa b'ammont sostanzjali ta' kannabis fuqha. Min-spezzjoni li saret instabu xkejjer bid-droga b'valur ta' 750,000 euro. Fir-residenza tagħhom instabet ukoll sustanza suspettata kokaina. Fil-qorti intqal kif Luke Grek li kien ġie arrestat wara li kellu fil-possess tiegħu 39 pakkett ta' droga kokaina kien offra 10,000 euro lil surġent tal-pulizija sabiex dan ineħħi kull evidenza kontrih. Fil-qorti instema li meta l-imputat kien ġie arrestat wara li kien qed jaġixxi b'mod suspettuż u rreaġixxa b'mod aggressiv u rrifjuta li jirrispondi l-mistoqsijiet tal-pulizija fil-waqt li attakkhom. Fil-qorti is-surġent qal li l-akkużat talbu li jarmi id-droga jew inkella nofsa għaliex l-akkużat kellu każ ieħor u għalhekk kien se jispiċċa l-ħabs. Min tfittxija fid-dar tal-akkużat instabet droga suspettata kokaina u eroina kif ukoll mobile u sim cards. Fil-qorti ġew preżentati wkoll nuċċali li l-akkużat allegatament kien kisser flimkien ma' flok tal-uniformi tal-pulizija li kellu toqba fih. Fil-qorti il-ġimgħa komplit il-kumpilazzjoni fil-każ tax-xjufier Charles D'Amato fil-każ ta' Double Decker fejn kienu mietu żewġ passiġġieri. Il-maġistrat ġew mifsud stqarr li l-prosekuzzjoni kienet issejjaħ numru ta' xhieda li kienu diġà xedu f'inkjesta maġisterjali. Il-qorti nnutat ukoll li xi akkużi huma preskritti. Il-qorti kienet illiberat lill-erba' diretturi ta' kumpanija tat turisti iżda kienet poġġiet taħt att ta' akkuża li xufier mhix li biqtil involontarju. Daniel Gatt inħeles mill-akkużi ta' traffikar ta' droga fl-istadju tal-appell. Inizjalment huwa kien ġie kkundannat 6 xhur ħabs. Fl-2008 Gatt kien ammetta li kien xtara l-kokaina fil-preżenza ta' tfajla tiegħu bl-intenzjoni li joħduha flimkien. U għalhekk kien instab ħati ta' traffikar ta' droga li kien se jqassam u għalhekk kien għata multa ta' 750 euro u sentenza ta' pruġunerija. U kien għamel appell fil-qorti fejn intqal li l-unika evidenza kontra Gatt li kien hemm kienet ix-xhieda tal-pulizija u ta' tfajla tiegħu li minnhom innifisom qatt ma kellhom iwasslu għall-akkużi ta' traffikar.